Kien it-tnejn li għadda li wara ġimgħat jirrepeti t-teddida tiegħu, il-Partit Nazzjonalista ressaq protest ġudizzjarju biex ħabbar li se jirtira ċ-ċittadinanzi kollha tal-investituri li jkunu applikaw b'suċċess għal programm ta' ċittadinanza b'investiment. L-eks dekant tal-Fakultà tal-Liġi, il-Professur Ian Refalo, jgħid li dan il-protest bl-ebda mod ma jista' jattakka l-programm tal-Gvern u billi l-Partit Nazzjonalista jiddikjara x'jaħsibu jagħmel jekk ikun fil-Gvern ma jfissirx li din hija azzjoni leġittima. Jiena il-pożizzjoni tiegħi u tiegħem kienet hekk li ċ-ċittadinanza hija materja ta' drittijiet fundamentali. U ċ-ċittadinanza ma tistax titneħħa la kapriċjożament, laqqas għal klassi ta' persuni. U li biex titneħħa l-ċittadinanza jrid ikun hemm ksur serju ta' parti ta' ċittadin li tiġġustifika ta' it-tneħħija. U allura li tiddikjara minn qabel li inti beħsiebek biex ngħid hekk deċiżjoni fir-rigward ta' klassi ta' nies li tneħħilhom iċ-ċittadinanza, jekk tagħmel xi ħaġa tpoġġi lilek fit-tort mhux lil min akkwista ċ-ċittadinanza. Il-professur Ian Refalo qal li l-gvern preżenti għandu kull dritt jirrikonoxxi bħala ċittadin u jidħol f'arranġamenti ma' min jidhirlu xieraq. Jekk il-gvern jidħol f'applikazzjonijiet u kontratti, ma naħsibx li hija pożizzjoni korretta li tgħid li l-gvern sussegwenti jista' b'xi mod jiddiskonoxxi dawk l-obbligazzjonijiet. Qal li min ikun daħal f'kuntratt mal-Gvern leġittimu ikun akkwista drittijiet li huma protetti mill-Konvenzjoni Ewropea u mit-trattat tal-Lisbona u għalhekk ħadd ma jista' jneħħihomlu iktar u iktar mingħajr il-kumpens meħtieġ. Tal-istess fehma huwa l-espert kostituzzjonali Austin Bencini. Id-diffikultà hi jista' adapita jiġi stat gvern li jgħid aħna se nneħħu kategorija sħiħa ta' nies bil-passaport. Ħafna nies tekniċi li jgħidu li tista' tikkrea problemi. Mod ieħor li tgħid jiena naġa nara sitwazzjoni u hekk min hemm dak l-individwu jew dak l-individwu nistgħu naraw x'inhi s-sitwazzjoni tagħhom, imma l-protest qed ipoġġi kulħadd minn issa sa 10-15 snin jew 10 snin oħra, dipendi ovvjament meta jtilgħu nazzjonalisti fil-gvern, fl-istess keffa. Hemm ħafna nies li qed jgħidu din tista' tkun ta' problema għad drittijiet tal-bnedmin. Waqt l-istess programm il-professur Ian Refalo irrefera l-ftehim li ntlaħaq bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Ewropea u ta' timbru ta' approvazzjoni lill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Qal li b'dan il-ftehim issa m'hemm ebda dubju mill-leġittima tal-programm tal-Gvern. U jkun daqsxejn stramp li wieħed jkompli jinsisti u jgħid li hemm xi ħaġa ħażina flotja ta' dik iċ-ċittadinanza. Anzi, jina ngħid li la tarba dina lotja ta' ċittadinanza hija issa rikonoxxuta anke mill-Ewropa, tqum diffikultà kbira għal gvern sussegwenti li jgħid li jista' jneħħi dik iċ-ċittadinanza meta dak l-aġir ġie rikonoxxut bħala valid u korrett mill-Ewropa stessa.